Il-politiċi għandhom jitkellmu maż-żgħażagħ dwar affarijiet l-aktar li jinteressawhom, dan sabiex ħafna żgħażagħ jibdew iħarsu lejn il-politiċi b'mod differenti. Hekk intqal waqt laqgħa li saret bejn il-kandidati tal-Parlament Ewropew u żgħażagħ mill-fera Team Start PN. L-MPs tkellmu dwar kif ħafna żgħażagħ imdejqin bil-politiċi minħabba li dawn tal-aħħar ma jisimgħux miż-żgħażagħ. Intqal ukoll li l-vuċi taż-żgħażagħ hija importanti daqs il-vuċi ta' kulħadd. Bħala kandidati tal-Parlament Ewropew qablu li għandhom ikunu preżenti għall-attivitajiet li jkunu organizzati miż-żgħażagħ. Ingħatat ukoll l-importanza kif l-qdiet taż-żgħażagħ fil-Partit Nazzjonalista kemm Team Start u kemm l-MZPN għandhom joħolqu entużjażmu fil-Partit Nazzjonalista. U għandna nagħtu spazju lil dawk iż-żgħażagħ li qed ifittxu x-xogħol li waqfu jistudjaw jew li jaħdmu f'fabriki. Matul il-laqgħa ġew indirizzati wkoll diversi suġġetti fosthom x'jistgħu jibbenefikaw iż-żgħażagħ mill-Ewropa, l-issues relatati maż-żgħażagħ li jiltaqgħu magħhom l-MPs matul il-house visits kif ukoll suġġerimenti mill-MPs għal fera Team Start PN.